B'investiment ta' aktar minn miljun u mitejn ewro beda x-xogħol fuq it-tieni proġett għall-Marsa-Ħamrun bypass. Ħabbar dan il-proġett il-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali jinborġ. Il-proġett li se jestendi minn Triq il-Kanun f'Santa Venera sar-roundabout fi Triq Ħal Qormi se jwassal għal ħolqien ta' żewġ konnessjonijiet ġodda li għal-jom se jiżdiedu aktar minn 600 metru ta' korsiji. Dan il-proġett se jingħaqad ma' proġetti ieħor ta' twessieħ favur aktar effiċjenza flimkien ma' aċċess u sigurtà aħjar għall-użu pedonali qrib l-uffiċċju tal-Malta Post. Fil-fatt b'investiment ta' 5 miljun euro, is-sena l-oħra l-bypass inbniet mill-ġdid u twesset. Proġett li wassal għal tnaqqis ta' 42% fil-ħin tal-ivvjaġġar. Il-perit Ruben Sammut spjega kif ser isir dan il-proġett. Żdiet karreġjata minn Triq il-Kanun sa roundabout li dik il-magħrufa bħala roundabout tal-Pepsi. Fl-ewwel fażi kien maħsub illi minn dejjem kien maħsub illi ssir karreġjata, però saret il-main bypass, però l-karreġjata maquda ma' Triq il-Kanun li kienet triq eżistenti però ma kienx tintuża ma kienet ma taqqat ma' mkien. Ħadd infetaħ biex taqqat ma' triq oħra li hemm in-naħa tal-Ħamrun. Il-Ministru jinborġ tkellem dwar l-importanza ta' proġett infrastrutturali sabiex jonqos id-dewmien tas-sewwieqa fit-toroq Maltin. Dan il-proġett ħajkun qed itejjeb iċ-ċirkolazzjoni tal-vetturi li jgħaddu minn dan il-kurutur minn din il-ħolqa daqstant importanti f'pajjiżna. Marsa-Ħamrun bypass huwa proġett li diġà lessejna matul is-sena li għaddiet u propju din ser tkun qiegħda iżżid aċċess ieħor. Din hija triq li kienet bdiet tiġi ffurmata xi ta' snin ilu ma waqfet ħesrem. U allura l-fatt li aħna ser inkunu qegħdin innifdu u naqdu il-konnessjoni tat-toroq ġewwa Santa Venera u l-Ħamrun mal-bypass tal-Marsa-Ħamrun bypass kif ukoll anke iżjed l-isfel sabiex itik ħruġ ieħor għall-Ħamrun żgur ser jgħin sabiex inkomplu niġġieldu l-sfida tal-konġestjoni ta' traffiku. Dan il-proġett se jsir b'fondi Ewropej. Fil-fatt fl-2019 kienet is-sena fejn investejna 64 miljun euro f'14 il-proġett f'toroq arterjali. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Edward Zammit Lewis tkellem dwar l-importanza li fondi Ewropej jintużaw għal proġetti infrastrutturali. Ta' 60% minnu qed jiġi finanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan importanti li nibqgħu nisqu li nassorbixxu l-iktar fondi possibbli biex ikonna toroq aktar aċċessibbli, toroq iktar sikuri u toroq iktar favur l-ambjent. Dan huwa x-xogħol tal-Gvern Laburista, xogħol li jibqa' għaddej mingħajr waqfien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.